L-tesserat ngħidlu inti taf li l-Partit Nazzjonalista qiegħed f'sitwazzjoni li għandu bżonn jirriġenera ruħu, għandu bżonn primarjament jingħaqad u għandu bżonn jissaħħaħ biex ikun jista' jirbaħ. Jirbaħ malli jissaħħaħ, jirbaħ malli jiġġenera ruħu u jiġġedded u jirbaħ ukoll għaliex ikun qed jagħti lilek u lill-pajjiż gvern alternattiv. Imma it-tesserat illum il-ġurnata l-għażla tiegħu hija din. L-ewwel laqda, it-tesserat irid laqda u jien qed inwedu laqda. Fuq laqda nistgħu nibnu kollox, fuq laqda nistgħu nissaħħu, fuq laqda nistgħu nirbħu. Kien dan il-messaġġ li għadda l-avukat Bernard Grech lit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem il-programm Xarabank fejn spjega kif għalih il-persuna tibqa' fiċ-ċentru tal-viżjoni politika tiegħu. Għaliex l-iktar ħaġa l-qalbi hija verament il-persuna. Jiena ħdimt man-nies, ħdimt fl-uffiċċju man-nies u ġibt ir-radju 23 sena sħaħ lin-nies li ma nafhomx u f'kull parir li tajt u f'kull kelma li tajt anka barra, anka nkun qiegħed tgħid xi ħadd jiġi jsaqsini parir, dejjem tajt il-parir imma dejjem ħadd ħsieb lill-individwu. Dejjem qed dan huwa l-parir legali imma ħoħsib dan l-aspett, ħoħsib dan l-aspett. Meta l-bniedem jingħata d-dinjità tiegħu, meta l-bniedem jiġi mejjun biex jerfa' lilu nnifsu mid-diffikultà li jkollu, allura dak li bniedem ikun jista' ikun l-aħjar verżjoni tiegħu innifsu. Bernard Grech saħaq li minnu lest li jpoġġi l-interess tal-partit u tal-pajjiż l-ewwel għandu jkun parti mill-Partit Nazzjonalista u insista fuq l-importanza tad-demokrazija u stqar li jinsab fiduċjuż li kull min irid il-ġid lill-pajjiż se jtih l-opportunità. Waqt li kien intervistat minn Peppe Azzopardi, Bernard Grech qal li dan il-pajjiż għandu jkun lejra tiegħu innifsu u spjega li jrid lil Maltin u l-Awċin li jkunu konvinti li l-gvern immexxi bl-aħjar mod possibbli u jkun onest mal-poplu. Tul din l-intervista, Bernard Grech immistoqsi dwar diversi temi fosthom il-COVID-19, ix-xandir pubbliku, il-qagħda politika ta' pajjiżna, dak li qed jiġri fil-qorti u l-immigrazzjoni fost oħrajn. Bernard Grech saħaq li jrid jaċċerta li l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu xogħol sew għaliex il-liġi qiegħda hemm għal kulħadd.